Natukom il-lejla tajba. Illum is-Sibt 4 ta' Diċembru, it-tieni ħadd tal-Avvent. Il-Knisja tkompli miexja fit-tħejja tagħha għall-festa tal-Milied. Imma mhux biss, il-Knisja tisma' l-kelma tas-Sid tagħha biex tħallih jiltaqa' magħha, biex tħejji l-qalb tagħha għall-miġja tiegħu. Il-miġja fl-aħħar ta' żmien, imma l-miġja wkoll illum Ġesu il-Mulej jixtieq ikun li mgħallem tagħna dak li jżur il-familji u djar tagħna illum. U dan nagħmluh bis-smigħ tal-kelma tiegħu li f'dan l-Avvent iktar minn ġranet oħra il-Knisja tħeġġiġna u tistedinna sabiex niftħu widnejna beraħ għalija. Għalhekk illum għal darb'oħra qed ninaqdu magħkom għal Lectio Divina imsejsa fuq il-kelma ta' Alla imxandra fil-Vanġelu ta' dan it-tieni ħadd tal-Avvent. L-għajta qawwija tal-Battista. Ħejju it-triq tal-Mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. L-Isqof Anton Tewma se jmexxi din iċ-ċelebrazzjoni fil-Knisja tar-Raj it-Tajjeb. Kunu magħna u ħallu l-kelma tal-Alla tasal fid-djar tagħkom, fil-qlub tagħkom il-lejla biex nagħmlu issa u tassew il-Mulej li ġej ikun preżenti fostna permezz tal-kelma tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna. Aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda għatina l-erf tas-sema biex nistgħu nissieħbu ma' Kristu li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. U bil-wieqfa l-kant tal-Alleluja. mill-Evanġelu skont San Luqa. Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari,
Meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galileja u Filippu tetrarka tal-artijiet tal-Iteru u tat-Trakonija u Lizanija tetrarka ta' Abilenije. Fi żmien meta l-uffiċċju tal-qassis il-kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, ixandar Mamudija tandiema għal maħfra tad-Dnubiet, kif hemm imniżżel fil-ktieb tal-profezija ta' Iżajja. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Kull wied jintela, kull muntanja u għolja titbaxxa. Il-modijiet mawġa jidrittaw u traqat imħarbta jitwettew. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda. Mela nar il-sibt li għadda l-kelma illi mexxitna matul il-lezzjoni divina kienet il-kelma isru tolbu, ma l-kelma li ser tmexxina llum hija il-kelma indmu. U bħala figura prinċipali ċentrali illi x-xandar li tħabbar din il-kelma għandna l-figura ta' Ġwanni il-Battista li diġà bil-persuna tiegħu, diġà bil-mod ta' kif jgħix, bil-mod ta' kif iġib ruħu, huwa stedina jew aħjar sejħa għajta kbira għal konverżjoni. Il-Vanġelu tal-lum interessanti jibda billi jikkolloka storikament il-ġrajiet ta' Ġesu. U jgħidilna meta kien il-moment illi l-kelma talla ġiet fuq Ġwanni il-Battista. U salluqaw ħafna dettaljat meta jagħmel dan. Imma dan kollu mhux għal xejn. Hemm tifsira sabiħa
u partikolari għalfejn meta jiġi biex jitkellem minn Ġwanni l-Battista illi jħabbar ixandar l-indiema fid-deżert, qabel xejn joqgħod attent biex jipoġġih fil-kuntest storiku imma mhux biss, imma wkoll ġeografiku. U jsemmi l-ewwel qabel kollox isemmi il-mexxejja ċivili. L-ewwel isemmi lil Tiberju Ċesari li kien l-imperatur, il-Ponzju Pilatu li kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galilija, Erodi Antipa, Filippu Ħoħ u Erodi Antipa li wkoll kien tetrarka tal-artijiet tal-Iturija, isemmi wkoll lil Liżanja illi ma nsibuhx fl-istorja, ma nsibuh imkien fl-istorja, għandna riferimenti żgħar għalih f'ċertu manuskritti, imma mbagħad jispiċċa billi jsemmi liż-żewġ assassini l-kbar li akkumpanjaw lil Ġesu mod partikolari fil-passjoni lil Anna u Kajfa. Nippruvaw naraw ftit il-kuntest storiku illi fih iseħħ il-Vanġelu, li fih tiġri l-ġraja tal-Vanġelu, xtejb ta' kronoloġija, xtib ta' storja, xtib ta' kuntest kien. L-ewwel qabel kollox l-imperatur huwa Tiberju Ċesari. Tiberju Ċesari kien wieħed mit-tfal adottat ta' Ċesari Awgustu, ta' Ċesari Ottavianu, lanqas kien it-tifel tiegħu proprja, imma kien it-tifel tal-mara ta' waħda min-nisa t-tielet waħda li kien iżżewweġ dan Ċesari Awgustu li kien l-imperatur ta' żmien it-twelid ta' Ġesu. Il-mara tiegħu kienet Livja, kienet mara makakka ħafna, mara li tagħmel ħafna manipolazzjoni, tant illi sansitra rnexxiela b'kull mod teqret telimina wieħed wara l-ieħor it-tfal naturali ta' Ċesari Awgustu ta' Ottavianu biex poġġiet fuq it-tron tal-imperu lil bina Tiberju. Jiġifieri immaġinaw allura x'kuntest storiku fuq livell mondjali, għax Tiberju kien l-imperatur Ruman, fuq livell mondjali x'kuntest storiku qed ngħixu fih. Aħna kultant ngħidu qatt ma għaddejna minn żmien ta' korruzzjoni bħal dan jew bħal dak jew bħal ieħor, imma il-korruzzjoni kienet minn dejjem. U sakemm idum il-bniedem jekk ma jkunx attent, jekk ma jiftaħx qalbu għal kelma ta' Alla, l-Ispirtu ta' Alla, għal dak li Ġwanni llum jistedinna lih. Jekk ma niftħux qalbna għal konverżjoni, għal indiema, għal metanoja, għal bidla tal-qalb, ma rridu xejn biex għalkemm nippuntaw subajna lejn dak u lejn ieħor aħna wkoll naqgħu fl-istess balji li nikkundannaw. U allura minn barra Ċesari Tiberju Ċesari kien hemm ukoll Pilatu li kif qalilna l-Vanġelu, dan Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija. Fil-Ludija kien hemm jikmanda Arkelaus, imma Arkelaus miskejn Erodi Arkelaus wieħed mit-tfal ta' Erodi il-kbir, imma miskejn ma kienx kapaċi imexxi tant li kellu jidħol bil-forza Pilatu minkejja li kien joqgħod f'Ċesarija Marittima li tiġi fuq in-naħa ta' fuq tal-art ta' Iżrael, però imbagħad fil-festi u fil-momenti l-iktar delikati fejn jinġabru ħafna nies fil-belt ta' Ġerusalemm kien jinżel biex joqgħod Ġerusalemm. U ta' dan għandna l-eżempju ċar ta' dak li ġara fil-passjoni ta' Ġesu. Ikun Ġerusalemm propju għall-festa. Hemmhekk qegħdin taraw skrizzjoni miktuba fuq il-blat, missjuba f'Ċesarija, propju f'Ċesarija, illi fuqha hemm propju miktub hija skrizzjoni tal-ewwel seklu bejn wieħed u ieħor bejn is-sena 26 u s-sena 36 wara Kristu, jiġifieri propju fi żmien ta' Ġesu, fi żmien tal-ħajja, tal-passjoni, il-mewt ta' Ġesu, l-qawmien ta' Ġesu, skrizzjoni missjuba madwar 50-60 sena ilu fl-1961 ftit iktar, missjuba propju f'Ċesarija ta' Filippu li fuqha hemm ċar miktub l-isem ta' Ponzju Pilatu. Ponzju Pilatu. Tiberium, it-tieni vers huwa l-aħħar biċċa ta' Pontius imbagħad Pilatus bil-Latin. Dan għalfejn.
importanti mhux biss l-istorja, ma importanti l-arkeoloġija. Għalfejn dan kollu? Għalfejn nidħlu f'dawn id-dettalji? Biex kull ma jmur, aħna l-Kristjani nindunaw li maħniex nittrattaw ma' persuna tal-mitoloġiji, li maħniex nitkellmu dwar persuna tal-leġendi, jew dwar persuna li jivvintaw, personaġġ li jivvintaw l-ewwel insara, mhux biss fir-rigward ta' Ponzu Pilatu, ma iktar u iktar fir-rigward ta' Ġesu. Imma Ġesu huwa persuna storika. Ġesu huwa bniedem, il-bniedem Alla, li jgħix f'kuntest ta' żmien partikolari u f'kuntest ta' art ta' pajjiż ta' post partikolari. U daqshekk ieħor storika il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla titkellem ma' bnedmin partikolari, ma titkellemx b'mod ġenerali. Allura tkellem lili illum fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha jien, tkellem lilek, tkellem lil kull wieħed u lil kull waħda minna, lil kull wieħed u kull waħda minna b'ismu, b'kunjomu, bl-istorja tiegħu, b'dak li għandu f'qalbu, b'dak li għaddej minnu bħalissa. Tkellem lilna fil-kuntest storiku tagħna, fil-kuntest tal-Covid, fil-kuntest reliġjuż tagħna, f'dak kollu li għaddej minnu aħna bħalissa. Għalhekk jibda propju b'din l-introduzzjoni hekk solenni marbuta mal-istorja u mal-ġeografija b'mod daqshekk espliċitu, b'daqshekk ċar sal-Luqa fil-Vanġelu tal-lum. Imbagħad għandna wkoll Erodi Antipa. Erodi Antipa huwa dak illi kif qalilna l-Vanġelu kien it-tetrarka tal-Galilija. Huwa dak illi kien responsabbli mbagħad mill-mewt ta' Ġwanni l-Battista. Erodi Antipa, li kellu il-parti tan-naħa ta' fuq ta' Iżrael fidejh kif ukoll kellu wkoll in-naħa l-oħra tal-Ġordan. Tant li mbagħad kien propju fuq in-naħa l-oħra tal-Ġordan, il-Ġordanja tal-lum, fejn Ġwanni l-Battista ġie maqtul propju minn dan Erodi Antipa fil-fortizza Makeronte, li kienet waħda mill-fortizzi li kien bena missieru Erodi l-Kbir. Dan Erodi Antipa kien dak Erodi li qudiemu mar Ġesu. Li qudiemu mar Ġesu meta fil-Passjoni Pilatu jibatu għand Erodi. U minn barra Erodi għandna wkoll il-Filippu li huwa wieħed mill-ulied ta' Erodi l-Kbir, jiġiħu Erodi Arkelaus u Erodi Antipa, illi kien tetrarka, l-kelma tetrarka jiġifieri ikun sejt, ikun imexxi wieħed minn erba'. Wieħed minn erba' Erodi l-Kbir kien qasam bejn erba' l-art illi minna kien jagħmel, l-art li kien imexxi. Allura tetrarka dan Erodi Filippu tal-artijiet tal-liturija u tat-trakonija. Imma jkompli sal-Luqa. Isemmi wkoll lil dan Liżanja illi huwa isem xi ftit misterjuż, ma tantx nafu fuqu, hemm xi riferimenti storiċi aktarx li kien imexxi parti żgħira minn waħda minn naħħiet tal-Muntanja Hermon. Il-Muntanja Hermon tinsab fuq in-naħħa ta' fuq net tal-art ta' Iżrael u hija konfini din il-muntanja għolja ħafna tant iżomm is-silġ fuqha minn hemm u xek jinżlu lejjon illi mbagħad jagħtu bidu għax mara Ġordan. Hija muntanja importanti, mo speċjali politikament għaliex għax l-ilma fil-Vant Nafsani jiswa ħafna flus li ma importanti għadhom jiġġieldu fuq sal-ġurnata tal-lum. Hija art konfini bejn l-art ta' Iżrael minn naħa t'isfel, l-art tal-Babilonja minn naħa ta' fuq, l-art tal-Libanu minn naħa ta' fuq u l-art tas-Sirja minn naħa tal-Punent. Ġifieri din l-art hija art propju illi fuqha l-art ta' Hermon illi fuqha kien hemm diversi mexxejja wieħed minnhom aktarx illi kien Lisanja. Imbagħad għandna wkoll lil Anna u lil Kajfa. Anna u Kajfa wkoll huma żewġ personaġġi storiċi. Nafu li Anna kien ħabib ħafna ta' Pilatu u forsi għalhekk dan jgħidulna mhux biss Giuseppe Flavio
fil-kitba tiegħu ma tgħidulniex l-iskrittura ma jgħidulna kodba li mhux parti mill-iskrittura. Giuseppe Flavio ma wkoll jgħidulna Taċitu li kien storiku Ruman u storiku ieħor Filun ta' Alessandria illi jagħtina b'mod dettaljat il-karattru ta' Pilatu, jurina kemm Pilatu kien bniedem aħrax, kien bniedem prepotenti, kien bniedem li ma tistax tiraġuna miegħu, kien bniedem illi il-kastigi u il-kriminalità kienet xi ħaġa għalih tal-ħajja ta' kuljum, kien bniedem bla kuxjenza ta' xejn, kien bniedem li kellu verament stonku, kien simili għal Erodi, bħalma kien Erodi l-kbir. U allura kien bniedem li jmexxi bil-biża'. Il-poter tiegħu, is-seta tiegħu, l-awtorità tiegħu kienet kollha kemm fuq il-biża'. Kien ħabib tagħna u aktarx li minħabba fek għandna spiċċa assejs il-kbir, ftit qabel Ġesu bejn wieħed u ieħor mis-sena 6 sas-sena 15 wara Kristu, imbagħad mis-sena 15 il quddiem kien hemm 4 min uriedu, 4 min ulied tagħna. Kif ukoll Kajfa li kien il-qasis il-kbir fi żmien Ġesu. Imma Kajfa kien wieħed mill-irġiel ta' waħda mill-bniet tiegħu, kien ir-raġel ta' waħda mill-bniet tiegħu. U Kajfa spiċċa wkoll u xekk saċerdot il-kbir propju fi żmien Ġesu. Anna u Kajfa. Huma personaġġi storiċi, huma personaġġi li għandna informazzjoni dwarhom mhux biss fl-Iskrittura, imma wkoll minn storiċi oħra barra mill-Iskrittura. U anke l-istess arkeoloġija turina il-verità tal-eżistenza ta' dawn il-personaġġi. Kif qed taraw fuq l-iskrin, fuq in-naħa tax-xelluk tagħkom, qed taraw waħda mid-djar saċerdotali illi probabilment ħafna mill-istudjużi, ħafna mill-arkeoloġi Lut, mhux tant daw Kristjani, imma ħafna mill-arkeoloġi Lut jgħidu li kienet id-dar ta' Kajfa. Għaliex sabu ismijiet bil-Grek miktubin Katros u jafu permezz dejjem ta' kitba ekstra biblika il-barra mill-iskrittura illi Katros kien il-laqam Grek illi Lut kien jagħtu lil din il-familja ta' Anna u Kajfa li kienu tant ħbieb tar-Romani. Mhux biss, ma wkoll hemm informazzjoni dejjem fil-kotba ta' dawn l-istoriċi li din il-familja kellha negozju tal-inċens, il-familja ta' Kajfa. U għadek sal-lum tista' tara il-post fejn kienu jiġbru l-inċens, ifarkuh, iħalluh jinxef biex imbagħad b'xi mod jippakjawh u jbijawh u jmexxuh, mod speċjali fit-Tempju ta' Ġerusalem li kien fil-qrib ta' din id-dar. Ukoll fuq in-naħa tal-lemin tagħkom qed taraw ossarju ġifieri kaxxa tal-ġebel mirquma u dettaljata tajjeb fl-iskultura tagħha, kaxxa tal-ġebel li fuqha hemm miktub l-isem Giuseppe ibn Kajfa. U Giuseppe Flavio li huwa storiku ta' ftit wara Ġesu, li jgħix ftit żmien wara Ġesu, jgħidilna li Kajfa kien jismu propju Giuseppe. U allura jista' jkun, mhux bil-fors, ma jista' jkun li f'dan l-ossar f'din il-kaxxa tal-Adam hemm propju l-Adam ta' dan il-qassis il-kbir Kajfa. Qassis il-kbir li huwa tant importanti fil-passjoni ta' Ġesu fil-Vanġeli. Dan kollu għalfejn qed ngħiduh, dan kollu qed ngħiduh għal raġuni sempliċi. Biex nindunaw li Alla mhux qiegħed il fuq, Alla mhux maqtuħ minna. Biex nindunaw li l-kelma tiegħu li kull meta aħna niġu hawn niċċelebraw l-Ewkaristija, li kull meta nitolbu, aħna nkunu qegħdin nitolbu ma' xi ħadd storiku, ma' xi ħadd reali. Aħna ma nkunux qegħdin nitolbu ma' mitoloġiji jew ma' ideat. Imma l-fidi tagħni mibnija fuq persuna li jgħixet storikament. Persuna li ġiet fid-dinja f'ċertu żmien u f'ċertu post. Kif se naraw iktar il-qudiem Ġwanni l-Battista illi l-kelma tal-Alla tiġih fejn? Tiġih fix-xmara Ġordan, fil-Ġordan. U jgħaddi u jimxi max-xmara Ġordan. Fl-Iskrittura insibu kemm il-darba, diversi drabi,
din l-espressjoni tant importanti. Il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Il-protagonista, l-attur prinċipali, is-suġġett tal-Vanġelu li smajna l-lum, tal-Vanġelu tat-tieni ħadd tal-Avvent, huwa din il-kelma tal-Alla. Il-kelma ta' Alla, illi f'diversi drabi fl-Iskrittura, fl-Antik Testament, insibuha bħala il-protagonista, illi tmur, tpoġġi, tistrieħ, iddawwal, timbotta, timmotiva diversi persuni. Il-ktib tal-Ġenesi, il-kelma tal-mulej lill-Abram f'dera u qallu. Il-ktib ta' Ġeremija, u ġietni l-kelma tal-mulej. Qabel ma sawartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. L-ewwel ktib ta' Slaten. U għadda ħafna żmien u l-kelma tal-mulej waslet lill-Elija fit-tielet sena u qallu mur u ppreżenta ruħek quddiem Aħab u jinnibat ix-xita fuq wiċċ l-art kollha wara dawk is-sentejn illi l-art ta' Iżrael ma raċċita. Allura l-Iskrittura tippreżentalna din il-kelma bħala il-protagonista assoluta tal-istorja. Il-kelma ta' Alla illi fit-Testament il-ġdejt aħna nafu li din il-kelma ta' Alla saret laħam. Saret il-persuna ta' Ġesu kif jgħidilna San Ġwan. Imma l-Lowt interessanti. Il-Lowt iżommu fit-teoloġija tagħhom illi flimkien ma' Alla u għaw jagħmel il-ħolqien u għaw joħloq kien hemm għarxar affarijiet, kien hemm għarxar oġġetti, it-Tempju ta' Ġerusalem, il-Muntanja Sinaj, imma fost oħrajn kien hemm it-Toraħ, il-kelma ta' Alla. U Alla jaqbad din il-kelma li kienet diġà hemm u joħloq bija. U Alla qal, mhux hekk jgħidilna l-ktib tal-Ġenesi, ħajkun id-dawl u id-dawl sar. Din il-kelma ta' Alla għandha qawwa kbira ġewwa fija li tmexxi l-istorja. Din il-kelma ta' Alla għandha qawwa kbira ġewwa fija li meta nisimgħuha tqanqalna minn ġewwa u tbiddilna. Tatina lil Ġesu, tbiddilna bil-mod il-mod fil-persuna ta' Ġesu. Għax aħna nafu li din il-kelma hi l-istess Ġesu. Il-kelma bħala protagonista, bħala suġġett prinċipali, insibuha diversi drabi fl-Iskrittura kolli ma b'mod speċjali fil-Kotba tal-Erf. Din il-kelma ta' Alla, mibgħuta minn Alla. Din il-kelma li jfittixha min jixtieq il-verità, li jfittixha min għandu għaġġ għas-sabiħ, li jfittixha min irid it-tajjeb, min irid jimxi jgħix tajjeb. Din il-kelma li jgħidilna l-awtur tal-Ktib tal-Erf illi tistenna fuq l-adba filgħodu lil dak il-bniedem li għandu qalbu li biżżejjed biex jilqaħħa. U ma' xejn u espressjonijiet li verament juru is-sbuħija u l-effikaċja ta' din il-kelma fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna, fil-ħajja tagħna. U allura din il-kelma għandkom hemm versi ieħor sabiħ ħafna ta' Samuel. Il-ktib ta' Samuel jibda propju kienet rari dak iż-żmien il-kelma tal-mulej, kienet rari. Ma kienx tinstema' u meta il-poplu ta' Iżrael kien ikollu s-sensazzjoni li l-mulej m'għadux jitkellem, kien jaqaf depressjoni sħiħa. Għax ifisser li l-poplu qiegħed jgħix mingħajr ruħ. Il-poplu qiegħed jgħix mingħajr spirtu, li m'hemmx enerġija fil-ħajja tal-poplu. Hekk jalla kieku aħna wkoll insara narfu s-sbuħija, narfu l-qawwa, l-enerġija li tagħtina din il-kelma li tmiss il-qalb tal-bniedem. Kelma li hija storika li tinżel biex tmiss lill-bniedem fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Li ma tistennikx tinbidel biex tkellmek, li ma tistennikx tkun aħjar biex tkellmek, ma tixtieqx tikkonverti biex tkellmek, ma tkellmek qabel ma tikkonverti, tkellmek kif jint fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Ma nistax ngħid jien bħalissa il-kelma ta' le. Il-kelma tal-Alla hija storika, tinkarna ruħha fis-sitwazzjoni li fiha ninsab jien, li fiha tinsab int. Kull wieħed u kull waħda minna. U allura dan Ġwanni din il-kelma
ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Min kien dan Ġwanni bin Zakkarija? Ma ninsewx, tafux, illi Ġwanni pratikament kien il-maqlub totali ta' dak li kien missieru. Il-maqlub totali. Ġifieri jekk hemm fejn fien, jekk hemm missier li forsi jista' jħossu fallut, imma fallut verament, għax ibnu hu totalment il-maqlub ta' kif irraġuna huwa Zakkarija. Għalli ma raġuni. Zakkarija kien bniedem tal-istruttura, kien bniedem tas-sistema, bniedem tas-sistemi, kien saċerdot, assis il-kbir. Kellu ritmu tiegħu meta jitla jagħmel is-sagrifiċċju, kellu r-riti tiegħu li rid jirrispetta bil-fors. Strutturi ħafna drabi riġidi u inflessibbli. Attenzjoni kbira għal kif titħarrek fuq l-artal u ma titħarrikx biex tagħmel is-sagrifiċċju meta jmissek u meta ma jmissikx. Għal Zakkarija l-indiema u l-maħfra kienu marbutin ma' ġurnata partikolari fis-sena, il-Jom Kippur, bejn wieħed u ieħor l-ewwel 15 tiġi taħbad fl-ewwel 15 ta' Settembru tagħna. Għalih il-maħfra tal-ħtijiet setet isseħħ biss bis-sakrifiċċju li jagħmel is-saċerdot u bit-traxxejx tad-demm fuq latu tal-arka li kien jagħmel darba f'sena l-qassis il-kbir meta jidħol fil-qaddis tal-qaddisejn, l-unika darba li seta jidħol fija. Imma tiġi dan Ġwanni illi jieħodha kontra s-saċerdozju, jieħodha kontra l-istruttura, il-profezija, il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla illi ma tistax tħossa u tibqa' marbuta fis-sistemi, fl-istrutturi. Dan Ġwanni l-Battista illi ra lill-missieru imur it-Templu ta' Ġerusalem, ra lill-missieru jiċċerimonja u jiċċelebra min jaf kemm il-darba, u joħroġ propju bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li hemm fih, joħroġ propju kontra ir-riġidità tas-saċerdozju, il-korruzzjoni kbira li kien hemm fis-sistema fi żmienu. U bir-raġun, Zakkarija nnifsu meta twieled Ġwanni jgħid u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-Ori. Bir-raġun ifaħħar lill-ibnu u jifraħ u jistieden lid-dinja lil Ġerusalem biex jifraħ, il-belt ta' Ġerusalem biex tifraħ. Għaliex? Għax Zakkarija xam mill-bot, induna mill-bot li dan ibnu hemm fuq u tistrieħ il-kelma ta' Alla li kien ilha żmien twejl ma tissemma, kien ilha żmien twejl ma tistrieħ fuq xi ħadd propju qabel it-Testament il-ġdid, qabel il-figura ta' dan il-profeta kbir. U allura Ġwanni l-Battista mimli bil-qawwa tal-Ispirtu imur fid-deżert għaliex għax il-kelma Alla tista' biss tinżel anki jekk kedna li storika, anki jekk kedna illi tmiss il-qalb tal-persuna, anki jekk kedna illi il-kelma Alla tqanqal u tmiss is-sitwazzjonijiet kollha li nsabu fihom, però hemm kundizzjoni waħda illi mingħajra din il-kondizzjoni il-kelma ma tistax tmissna, il-kelma ma tistax tkellemna. Hemm bżonn li noħolqu fina deżert. Fi kliem ieħor, hemm bżonn li nieqfu ftit, nieqfu nirriflettu. Hemm bżonn li nagħmlu dak li stedinna nagħmlu l-Vanġelu tal-ħadd li għadda, isru. Edna li tisar ifisser li tgħix fuq livelli profondi, li ma tkunx artifiċjali, li tieqaf tirrifletti u tgħid imma jien fejn sejjer, jien minn fejn ġej, imma dan li qed inħoss għalfejn, imma din ir-rabja fejn sejra, imma x'se nagħmel bija, imma Alla x'ixtieq minni. Jekk jien ma niqafx f'dan id-deżert ta' skiet, ma noħloqx dan id-deżert madwari, il-kelma Alla nirrendija impotenti. Il-kelma Alla ma tistax tkellimni għaliex għax il-kelma Alla ma tagħmilx violenza. Il-kelma Alla tirrispetta almenu il-kapaċità u x-xewqa tal-bniedem illi jipprepara li jħejji li jkun predispost li jħallija taħdem fih. U forsi dan hu x-xogħol prinċipali, dan hu d-dmir, din is-sejħa prinċipali li għandu kull wieħed u kull waħda minna. Mhux li nagħmlu affarijiet kbar.
mhux li nieħdu min jaf li ma deċiżjonijiet, le. Forsi l-iktar ħaġa importanti li kull nisrani għandu jagħmel fil-ħajja tiegħu hija din, illi jiddeċiedi li jagħżel li jaqta' ħin ta' deżert f'ħajtu biex iħalli l-kelma tkellmu. Biex iħalli l-kelma tkellmu. Huwa il-mod tagħna ta' kif nirrispondu għall-Vanġelu, il-mod tagħna ta' kif nirrispondu għall-grazzja, għad-doni ta' Alla. Inħejju l-art tagħna sempliċiment billi nagħmlu l-wisa, billi nagħmlu ftit silenzju. U intom tafu li fid-deżert ma nistgħux naħlu l-enerġiji tagħna f'dak illi mhux essenzjali. Id-deżert ipoġġi lil kull wieħed u kull waħda minna f'sitwazzjoni li nfittxu l-essenzjal. Pereżempju fid-deżert mi tista' toqgħod tara xi tkun liebes. Anzi, fid-deżert tipprova tilbes kemm jista' jkun ħafif, imma tittoqgħod attent ukoll għal bil-lejl għax bil-lejl jiksaħ. Allura titġġor dak li hu essenzjali miegħek, la iktar u lanqas inqas. Fid-deżert ma tistax timxi waħdek. Mela d-deżert ma jfissirx biss l-essenzjalità fil-ħajja. Forsi għal momenti f'dak li għaddejn minnu jew f'dak li għaddejna minnu fil-COVID, forsi għal momenti verament konna qegħdin nfittxu l-essenzjal. Imma batu xek erġajna waqajna fl-inerzja tas-soltu, tal-akkumulu. Rridu iktar, nixbru iktar, ikollna iktar. Id-deżert ipoġġik fis-sitwazzjoni li inti tfittex l-essenzjal. Id-deżert ipoġġik f'sitwazzjoni li inti tħares madwarek, tħares ma' ġembek u titlob l-għajnuna. Ma tistax timxi waħdek fid-deżert. Fid-deżert għandna bżonn tal-kumpanija ta' xulxejn. Fid-deżert nimxu flimkien. Fid-deżert xiġri. Fid-deżert li noqogħdu attenti għal perikli. Allura wieħed ma jistax jintelaq. Wieħed ma jistax jorqod jew ipoġġi x'imkien mingħajr ma jagħti każ jekk jistax ikun hemm xi periklu, jew mir-ramel, jew mir-riħ, jew mit-tip ta' temp. Id-deżert ipoġġina f'sitwazzjoni ta' attenzjoni kontinwa, ta' sara kontinwa. Tantu hekk illi fl-Iskrittura u din insibuha f'diversi profeti, anke f'Ġeremija nnifsu. Diversi profeti isemmu il-poplu ta' Teman. Il-poplu ta' Teman, il-poplu ta' Teman huwa parti mid-deżert, parti mid-deżert tal-Vant Nafsani, iktar lejn l-Iraq u l-Iran. Dan il-poplu ta' Teman għal-profeta Ġeremija huwa wieħed mill-iktar popli intelligenti. Għaliex? Għax id-deżert lill-bniedem jagħtih ċerta intelligenza illi bniedem li ma jgħix fid-deżert m'għandux. Il-kapaċità ta' sopravivenza, il-mod ta' kif iħaddem moħħu l-bniedem fid-deżert u differenti ħafna mill-mod tiegħi, mill-mod tagħna, fejn insibu kollox magħna, jew fejn u xekk kull ma nixtiequ insibuh, kemm dak li hu essenzjali u kemm dak li mhux. Allura l-profeta Ġeremija ifaħħar lil poplu ta' Teman li għandu intelligenza superjuri għal dik tal-oħrajn għax jgħix fid-deżert. U dan Ġwanni ġie fl-inħawi tal-Ġordan ixandar il-Mamudija għal-maħfra tad-Dnubiet. Ġwanni jiġi fl-inħawi tal-Ġordan. Sa naħseb li ta' min jifhem ftejġ kien ifisser il-Ġordan għall-Lot. L-ewwel il-kelma Ġordan, Jordan, tfisser dak li nieżel. Dak li nieżel minn naħa ta' fuq, nieżel l-isfel l-ilma li nieżel minn taħt il-Hermon, lejjon ta' xmara Ġordan, u jibqa' nieżel u jintilef imbagħad fil-Baħar il-Mejjed. Il-kelma Ġordan tfisser dak li nieżel. U l-kelma dak li nieżel diġà tagħtina l-idea tagħtina s-sensazzjoni tal-umiltà. Dak li nieżel. Fil-fatt il-Vanġeli jippreżentawna lil Ġesu b'espressjonijiet tas-sew sbieħ illi jinżel f'dak li nieżel. Ġesu jinżel fil-Ġordan, jinżel jodos f'dak li nieżel. Il-Ġordan però minn barra li huwa l-unika xmara tal-art ta' Iżrael, allura hija xmara tant importanti,
timmarka wkoll il-konfini bejn l-art imwiegħda u l-art tal-pagani. Il-Ġordan kienet art importanti, kienet xmara importanti ħafna, mhux tant minħabba l-ilma, dik ukoll. Imma li timmarka il-konfini bejn l-art imwiegħda, l-art li allawiet lill-poplu u l-art tal-pagani. U għaliex dan? Għax qrib il-Ġordan, u hawnhekk forsi nifhmu ftit iktar il-Ġwanni il-Battista li kien imur jagħmel dejn xmara Ġordan. Qrib il-Ġordan, x'kien ġara? Qrib il-Ġordan meta l-poplu kien dieħel mill-Eġittu dieħel lejn l-art imwiegħda, Ġoswe jekk tiftakru u xek, kien għadda bl-arka tal-patt propju mill-Ġordan u kien ġara kważi miraklu simili għal dak li kien ġara fil-Baħar tal-Qasab. L-ilma tal-Ġordan kien waqaf ma baqax nieżel biex il-poplu seta' jgħaddi fl-inxief. U allura l-Ġordan baqa' jfakkar lil poplu ludi fi ġrajja importanti li mmarkatu għal dejjem il-ġrajja tal-ħelsien. Il-poplu isir poplu, il-poplu jkun liberu meta joħroġ mill-Baħar il-Mejjed u tifkira ċelebrazzjoni mill-Baħar tal-Qasab. U tifkira u ċelebrazzjoni ta' din il-ġrajja huwa proprju il-qsejm tal-Ġordan. U meta Ġwanni jmur jgħammet propju fi xmara Ġordan, għalfejn imur? Biex jgħidilhom hawnhekk qegħdin niċċelebraw il-ħelsien. Imma mhux dak ta' missirijietna fl-Eġittu mill-Eġittu le, imma l-ħelsien il-ġdejd. Il-ħelsien li ġej, il-ħelsien li se jġibu dak li huwa aqwa minni. Il-ħelsien li se jagħtina Ġesu meta jiġi. Ġwanni huwa dak li juri lil Ġesu li ġej. Imma x'tib ta' ħelsien? X'tib ta' ħelsien? Għax ngħidu il-ħelsien li ħajġibilna Ġesu. U ħelsien wis importanti. U jekk qabel il-Lowt kienu jmorru fi xmara Ġordan, jekk qabel il-Lowt kienu jmorru fi xmara Ġordan, sempliċement biex jitamdu, sempliċement biex permezz tal-mamudija ta' Ġwanni u ma jkollhom il-konverżjoni tal-qalb, il-bidla tal-qalb, jew aħjar juru ir-rieda tagħhom illi ma jibqgħux jisbaljaw, imbagħad permezz ta' Ġesu dan id-don sar verament don, rigal ta' Alla, aktar milli impenn tal-bniedem. Għaliex? Għax Ġesu permezz tal-mamudija tiegħu ila amna fih. Aktar milli hemm ir-rieda tagħna, id-determinazzjoni tagħna li nikkonvertu, id-determinazzjoni tagħna li nbidlu ħajjitna l-kollox, aktar milli hekk Ġesu permezz tal-mamudija tiegħu, permezz tal-mamudija li aħna rċivejna, jagħtina d-don, jagħtina il-grazzja li aħna nibdew nagħmlu sem mill-persuna tiegħu. Fi kliem ieħor mid-divinità tiegħu. Insiru aħna wkoll ulied tal-Missier. Joddosna fih, nitamdu fih. Imma hawnhekk Ġwanni permezz ta' din il-mamudija li jagħmel fi xmara Ġordan, qiegħed jagħmel offiża kbira lit-Tempju ta' Ġerusalemm. Għax jekk qabel biex tirċievi l-maħfra rid tmur it-Tempju, jekk qabel biex tirċievi l-maħfra rid tipparteċipa għal din iċ-ċelebrazzjoni li kienet issir f'Jom Kippur, issa ma kienx baqa' bżonn. Imma hawnhekk għandna shift importanti ħafna, għandna bidla importanti ħafna f'dak li jagħmel Ġwanni. Għaliex? Għax Ġwanni qed jgħidilna illi mhux ir-riti illi jbidlu l-bniedem minn ġewwa, mhux ir-riti jbidluh. Mhux il-fatt li inti pparteċipa f'ċerimonja f'ċelebrazzjoni, imorru jroxxu id-dem tal-ħaruf fuq latu tal-arka tal-patt, allura int se tiġi maħfur. Ipoġġi, assis il-kbir ipoġġi jdejh fuq il-munton jew fuq il-bodbod li mbagħad kien jitilqu fid-deżert, bħalli kieku qed ipoġġi t-nubit kollha fuq rasu, allura jien daqshekk jien maħfur. Imma Ġwanni jagħmel pass ieħor importanti ulterjuri. U jgħidilna li l-maħfra kwistjoni ta' deċiżjoni tal-qalb. Xi ħaġa li ssir fil-qalb. Mhijiex marbuta ma' rejt maġiku, mela mhux ir-rejt maġiku li jaħfirli. Imma hija wkoll il-parteċipazzjoni minn ġewwa tal-persuna tiegħi għal dak li nqiegħed nieħu semm għalih. Nieħdu pereżempju l-Ewkaristija. Mhux il-fatt li tqarbin tista' jagħmel xi maġija. Imma rrid nipparteċipa jien interjorment, rrid inkun naf x'inhu jiġri, rrid nipparteċipa b'moħħi u b'qalbi,
Irrid naraf u nħoss li verament il-mulej Ġesu sar ħaġa waħda miegħi u jien sirt ħaġa waħda miegħu. Il-fatt li nirċievi lil Ġesu, nirċievi l-ostja, imbagħad noħroġ hemm barra u nistenna mirakli, għadni bil-mentalità tal-Jom Kippur. Il-maħfra li tiġi sempliċiment minħabba riti, minħabba ritwaliżmi. U allura Ġwanni dan il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert ħejju triq għall-mulej lil kull wieħed u lil kull waħda minna jistedinna Ġwanni jistedinna biex nindmu, biex nikkonvertu. Ħejju triq għall-mulej id-drittaw il-modijiet tiegħu kif jgħid il-profeta Iżajja huwa riferiment għal dak li jagħmel il-poplu ludi meta kien eżiljat f'Babilonja bejn wieħed u ieħor fis-6 seklu qabel Kristu. Il-poplu ludi ġie kollu kemm hu imkaxkar lejn l-art tal-Babilonja, imma minn hemmhekk ftit snin wara il-profeta Iżajja kien diġà bida jilmaħ mill-bogħod triq, it-triq tal-ħelsien, it-triq li lill-poplu ser tieħdu lura mill-Babilonja fejn kien eżiljat, ser tieħdu lura fil-belt imqazza, fil-belt ta' Ġerusalemm. Imma interessanti għaliex, għax meta Ġwanni l-Battista jistieden permezz tal-kliem tal-profeta Iżajja biex niddrittaw ħejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu, kull witt jimtela, kull muntanja għolja titbaxxa, il-modijiet mawġa jidrittaw, u triqat imħarbta jitwittew. Meta Ġwanni qiegħed jirrakkonta dan kollu bil-kliem tal-profeta Iżajja, mu qiegħed jippretendi xejn illi nagħmlu aħna. Għaliex? Għax dan kollu huwa don li ġej, dan kollu huwa Ġesu li ġej. Din hija l-konverżjoni, din hija l-bidla tal-qalb li Ġwanni qiegħed iħabbar, din hija l-metanojja li Ġwanni qiegħed jistedinna għalija propju f'dan il-mument storiku u fil-mument storiku u partikolari li aħna għaddej minnu bħalissa. Fi kliem ieħor Ġwanni għal x'qiegħed jistedinna. Qiegħed jistedinna biex inħallu lil Ġesu, inħallu lil Ġesu iwitti l-widien tagħna. Inħallu lil Ġesu ibaxxi l-orjiet tagħna. Imma lilu, mhux aħna li se nbaxxuhom, mhux aħna li se nimlew il-ħofor il-widien tagħna, le. Imma hu se jimlihom. Bliema mod. Billi verament matul dall-avvent inkomplu nistennew jiġi. Inkomplu inqanqlu u niġbru x-xewqat kollha tagħna ma' xewqa waħda li l-persuna ta' Ġesu issir parti mill-esperjenza tal-ħajja tagħna. Din hi x-xewqa l-iktar importanti illi mingħajr ma jaf tkiet l-iktar lill-bniedem. Li mingħajr ma jaf tinkwieta l-iktar il-bniedem. Aħna nixtiequ x-xewqat l-oħra kollha tad-dinja u min jixtieq hekk u min jixtieq hekk u min irid għaliex? Biex nippruvaw, nissodisfaw din ix-xewqa iktar fundamentali, iktar importanti, imma forsi li maħniex konxi daqshekk minnha ix-xewqa li ningħaqdu ħaġa waħda mal-persuna ta' Ġesu. Il-bniedem minnu nnifsu jaf li jixtieq, il-bniedem minnu nnifsu jaf li hu talba x'jixtieq u x'jitlob il-persuna ta' Ġesu. U allura is-salvazzjoni li aħna nistgħu naraw, is-salvazzjoni ta' Alla, u din miżjuda biss f'dan il-Vanġelu, fil-Vanġelu ta' San Luqa, is-salvazzjoni ta' Alla hija din il-persuna ta' Ġesu li aħna msejħin kif jgħid San Pawl fl-ittra lil Filippin inkomplu narfu kontinwament fil-ħajja tagħna. Inkomplu nirriflettu fuq il-ħajja tagħna, nirriflettu fuq il-ħajja ta' Ġesu, inkomplu nitolbu lil Ġesu biex isir parti mill-esperjenza tal-ġrajiet tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Din hija l-istedina li qed jagħmilna San Ġwan. Meta San Ġwan jitkellem minn indima, minn metanojja, mhux qiegħed jitkellem minn bidla ta' email. Qabel kont tagħmel hekk, issa tagħmel mod ieħor, le. Imma qiegħed jitkellem minn bidla ta' focus, mill-bidla taċ-ċentru ta' ħajti. Iċ-ċentru ta' ħajti fejn hu. Jien x'qed infittex, jien x'irrid. Hawn min jaf x'irrid. Hawn min għandu ċ-ċentru ta' ħajtu ċar quddiem għajnejh. Imma hu wkoll min iċ-ċentru ta' ħajtu huwa sparpaljat, huwa frammentat
Daqqa rritek, oħra rritek, oħra rritek, oħra rritek, imma naf li dejjem irrejt. Kemm jekk naf x'inhu identifikajt fl-istorja ta' ħajti dak li qiegħed infittex. U kemm jekk għadni le, imma daqqa rrid ħaġa u daqqa rrid oħra, ibqgħu ċerti li taħdejn ix-xewqa kbira li aħna jkollna ħajjitna imdawra isserraħ ċerta ma' xi ħadd jew ma' xi ħaġa ibqgħu ċerti li l-mistoqsija li hemm taħt, it-talba li hemm taħt hija talba għall persuna ta' Ġesu. Ekku Ġwanni l-Battistu huwa dak li jindikawlna, mhux biss bil-kliem imma fuq kollox bil-kelma tiegħu. Hekk ejjew inkomplu matul dan l-avvent anki permezz tas-sussidju illi il-kol kemm aħna konxi minnu, il-kol kemm aħna nafuh, illi nistgħu wkoll insibuh online fil-Facebook ta' Dioċesi u anki wkoll fil-Lajkos. Ejjew permezz tas-sussidju, permezz ta' mumenti oħrajn noħolqu id-deżert fil-ħajja tagħna, noħolqu d-deżert fl-istorja tagħna biex inħallu lil din il-kelma taqa' fuqna, tkellemna u tatina l-qawwa, tatina l-ħajja li tant għandna bżonn. Hekk ibqgħu ċerti li f'din is-sitwazzjoni fejn u xekk, fejn qiegħed jiġi propost kultant anke mill-awtoritajiet li nsibu soluzzjoni, li nsibu sodisfazzjon għax-xewqat għall-bżonnijiet tagħna mod ieħor, ejjew narfu li dan kollu mhux għajr jaħasra ħela ta' ħin u ħela ta' enerġija u ħela ta' flus. Anzi, ħafna drabi dawn il-mezzi u metodi idaħluna mhux fil-ħelsien li jitkellem minnu Ġwanni fil-Vanġelu tal-lum imma fl-iskjavitu. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
U hekk wasalna fit-tmiem din ix-xandira tal-Lectio Divina għat-tieni ħadd ta' żmien qaddis tal-Avvent. Ir-riflessjoni tal-Lectio saret mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, illi llum ħeġġiġna biex fl-ispirtu tas-smigħ tal-kelma ta' Alla nagħtu widen għal dak li jsejħilna lih Ġwann il-Battista fil-Vanġelu. Inħejju it-triq tal-mulej, nidrittaw il-modijiet tiegħu, nidħlu fid-deżert personali tagħna sabiex inħallu l-mulej ikellimna u jurina dak li huwa essenzjali fil-ħajja tagħna, jiġifieri li nigranfaw aktar miegħu u mal-kelma tiegħu illi tagħti l-ħajja. Nirringrazzjawkom illi kontu magħna, intennu t-ħeġġiġa tal-Isqof sabiex tkomplu titolbu bil-kelma ta' Alla f'dan iż-żmien tal-Avvent billi tużaw is-sussidju il-fidwa tagħkom hi fil-qrib illi ħarġet id-Djoċesi ta' Għawdex illi sibuh ukoll fuq il-mezzi soċjali u fuq is-sit laikos.org. Aħna nagħtukom appuntament għal ġimgħa id-dieħla s-sibt li ġej it-tielet ħadd tal-Avvent il-Lectio Divina dejjem il-Knisja tar-Raj it-Tajjeb fil-Belt Viktorja Għawdex. Sa dakinhar inselmulkom.